U l-Karnival 2015 reġa' magħna din is-sena karattri politiċi anke jidħlu fit-temi tal-Karnival. Ġejna hawnhekk u tkellimna ma' kbar u żgħar dwar x'l-aktar ifittxu f'dan iż-żmien sabiħ tal-Karnival. Huwa wkoll żmien li jiġbor ħafna nies flimkien f'ambjent li jmur lil hinn mit-tensjonijiet li jista' jkollna ta' kuljum. Żmien li żgura l-qalb ta' ħafna tfal. Ta' xi xilbist inti? Queen of Hearts. Queen of Hearts? Eħe. U inti? Soldat tar-Reġina. Soldat tar-Reġina. Soldat tar-Reġina. U kemm ilkom tippreparaw hekk biex tilbsu dal-ħwejjeġ? Ħafna. Ħafna. Kemm għandkom żmien? 5 jiena. Iltqajna wkoll ma' karattri mhux tas-soltu. Ta' xi xilbist? Ta' salvaġġ. U għal xiex iddeċidejt li tilbes ta' salvaġġ? Għax in-nanna ridet. U biex jikkuntentaw li tfal anke l-kbar ikollhom jilbsu xi kostum. Le, dis-sena l-ewwel darba minħabba fiha. Jekk iddeċidejt li tilbes. Dal-għodu kombinazzjoni għax il-band kienet tal-birthday tagħha u qed ħanamel xi ħaġa naqamx tas-soltu. U l-Karnival għadu jinżel għasel maż-żgħażagħ. Ġifieri li minn mindu kont żgħira li oġobni u anke hija tradizzjoni huma ta' Maltin. Ġifieri anki li għandek li kbir tista' xorta jeqpa'. Hija ta' ġifieri tibqa' parti minnek. Għax żmien li naħseb li jiena kulħadd jista' joħroġ il-karattru vera tiegħu, fis-sens tkun xi tkun hekk. Żmien il-bluqa u Tkun qed tistennew perqajk da żmien. mela u żmien iż-żgħażagħ joħorġu tistrieħ mill-eżamijiet. Anke nies ta' matura jfittxu dawn il-jiem ta' bluqa. Di minn dejjem hekk nilbes jiena ta' Charlie Chaplin għax inħobbu dak l-artist. U inti? Jiena ta' saħħala l-bist. U fi triqtna lura ltqajna mill-illużjonist, iżda mhux illużjonist ta' ċajt jew jum il-Karnival. Now hold your hand out again. Tell me what card is the wrong way. 6 Of hearts. 6 of hearts. Are you sure? Yes. You're sure? Yes. 3 seconds you can change. I am sure. 6 of hearts. Okay, let's see. 6 of the hearts. Hold the box for me. Yeah, it's wrong. No. 6 of hearts. Yeah? Look, in the pack. In the pack, there should be 1. You're good. Yeah, man. Truly are. Yeah, man. Thank you. Thank you. Welcome.